Ġie inawgurat xogħol ta' restawr li sar fuq il-Kappella ta' San Filippu San Ġagbu f'San Ġwan, magħrufa aħjar bħala tal-propostu. Din il-kappella hija waħda minn 13 proġett mill-iskema tal-Kunsill Lokali 2022. Dan il-proġett kien propost mill-Kunsill Lokali ta' San Ġwan. Ix-xogħol beda fl-aħħar ta' Mejju 2023 u tlesta fl-aħħar ta' Lulju ta' din is-sena. Il-Kappella ta' San Filippu San Ġagbu inbniet fil-bidu tal-1730. F'dokument datat 18 Ottubru 1732, il-proposta ta' Birkirkara Dun Jasper Giuseppe Vassallo iddikjara li kienet tinbena kappella fuq porzjon tard magħrufa bħala Tawit Omor. Il-kappella ġiet trasferita lill-parroċċa ta' San Ġwan lejn in-nofs tas-seklu 20 meta ġiet stabbilita il-parroċċa tal-Kundizzjoni. Is-Sindku ta' San Ġwan Trevor Fenech spjega li x-xogħol li sar kien jinkludi t-tindif tal-faċċetta mill-ħmiġ li akkumula maż-żmien, tikħil ta' fili b'taħlit ibbażat fuq il-ġid u t-tiswir ta' ġebel dettjorat. Tal-propostu, il-kappella eżatt wara jgħadu kif spiċċa il-restawr tagħha grazzi għal Restoration Unit fejn investimenti ieħor ġewwa l-lokalità tagħna li nkomplu nsaħħu u nkomplu nkabbru l-lokalità tagħna b'aktar investiment fejn jidħol kultura kif ukoll proġetti oħra. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici għal il-postijiet storiċi li jinsabu fl-irħula u l-bliet rispettivi huma sors ta' kburija għal komunitajiet u li restawr bħal dan ikompli salvagwardja dawn l-aspetti importanti tal-wirt ta' pajjiżna. Kappella tal-Prepostu San Ġwan hija kappella antika li tmur lura ħafna u ħafna sekli u issa qed tiġi protetta u salvagwardjata. Ix-xogħol tal-restawr sar ukoll mill-ħaddiema tad-Dipartiment tar-Restawr u l-Preverzjoni.